Tista' tgħid li mxejt ħarir li f'ħajti ma xaqtix bi kbir. Sibt minn tani parir kelli lil min li liħob u li sibt għal din ħajti skop biex neleb kull intop min mhux bħali x-xurtjat lil min jgħinu ma sabqat magħruf b'ħażin kull fidi fi spiċċat min jien minflok noqsob nidi bħal oħrajn nafġu nagħtu aktar fit-tajn għaliex ma kellux xorti bħali sib lil minflok nintelfu f'ħajtu jinbuttah kuraġġ jagħmilhu minflok jużah jisma' l-istorja tiegħu ftit mill-qrib jien min jien flok miegħu qatta u sija taħt biex xogħol l-iskola jispiċċa resquh lejn it-ħarbit maqtruh minflok ta' kuraġġ għenuh biex ma jitħawwaġ flok għasel bnin bil-birras ewlu laġġ min jien biex naqsu fl-infern li diġà sab min jien biex inqis lilu trab nitfgħu aktar l-isfel milli ġa jinsab min jien biex ngħid li mhux ta' min nafdah ħela żgħir nikkunsidrah flok ngħid li hu ta' min jirrispetta jekk inħossni ftit aħjar u nitkasa b'min huwar bi kliem l-aħsar ejjew nitkellmu ċar min jien biex ninsa t-tajjeb li hemm fih qabel ma l-ħajt li bniet jitfih kull ħeġġa biex jinbidel innessih jien min jien jien min jien jien min jien. Grazzi ħafna, brava immens. Xarona, Tista' Xarona. tgħid Xarona illi faqat li suja u tix tiġi aħdejna.